L-aħwa De Giorgio li huma akkużati b'involviment fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kitbu lill-Kummissarju Ewropew għall-Ġustizzja fejn akkużaw lill-Gvern Laburista b'konflitt ta' interess fid-deċiżjoni li ma jagħtihomx maħfra presidenzjali dan għaliex huma kienu qed jimplikaw Ministru preżenti u ex-Ministru tal-Labor. George u Alfred De Giorgio kitbu lil Didier Reynders fejn spjegaw li l-Gvern irrifjuta talbiet tagħhom għal maħfra għax ma rridx jisma' l-informazzjoni li kellhom dwar l-allegat involviment tal-ex Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona u tal-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela f'rejati serji, inkluż fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Litra fisem l-aħwa De Giorgio tresqet mill-avukat tagħhom William Kuxkieri u saħaq li l-Gvern qatt ma jista' jivvaluta b'mod ġust talbiet li minnhom toħroġ informazzjoni dwar membri fl-istess Gvern. Kuxkieri qal li l-klijenti tiegħu kienu lesti li jiltaqgħu mal-kummissarju jew ma' persuna tal-fiduċja tiegħu ma' membri tal-Europol, mal-Prim Ministru u anke mal-Midja biex jispjegaw id-dettalji tal-informazzjoni li kellhom kif ukoll biex jiddiskutu tħassib ġenwin tagħhom ta' konflitt d'interess mill-Kabinett.